Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal. Qed nilgħab logħba li nħobb ħafna. Ngħidula qed nara b'għajnejja jew bl-Ingliż I spy with my little eye. U jew sa nilagħbuha bl-ittri. Irridkom tgħinuni insib affarijiet li jibdew b'4 ittri speċjali. R, S, T, U, U. Lesti? Ħarsu madwarkom? Qed nara b'għajnejja xi ħaġa li tibda bl-ittra R. Għandha żewġ roti u nsuquha. Hija rota. Issa xi ħaġa li tibda bl-ittra S. Olja bil-weraq ħodor u t-tina d-del. Hija siġra. U l-annimali jitkaxkar fl-art is-serp. Issa l-ittra T. Tonda, ħamra, u tqarmeġ biex nikluha. It-tuffiħa. U fl-aħħar xi ħaġa li tibda bl-ittra U. Niftħuha biex ma nixxarbux fix-xita. L-umbrella. Proset tfal, dawka kienu l-4 ittri li sibna matul dawn l-aħħar 4 ġimgħat. X'ġurnata sabiħa din għall-piknik? Imma dan mhux piknik normali tafux. Dan huwa l-piknik tal-alfabet. Biex tiekol, trid iġġib xi ħaġa li tibda bl-ittri R, S, T jew U. L-ewwel jasal Tetu. Tetu jiftaħ il-basket tiegħu. Iġib xi ħaġa li tibda bl-ittra R. Tetu joħroġ dix rass il-forn. Kemm hu tajjeb? Issa l-misli l-Zizi. Zizi trid iġġib xi ħaġa bl-ittra S. Zizi toħroġ kontenitur kbir. Kemm jidher aħdar minn barra, tgħid x'hemm ġo fih. Zizi tiftaħ il-kontenitur u soppa. Is-soppa vera tajba, jesklama Tetu. Jasal Nunu. L-ittra tiegħu hija it-T. Nunu ġab torta tat-tuffieħ. Din tajba bħala deżerta? Imma fejn Kika? Kika waslet kellha tiġri biex tlaħħaq magħhom. Imma Kika ma ġabitx ikel. Hija ġabet oġġett. Ix-xemx taħraq ħafna fuq il-kutra tal-piknik. Kika tpoġġi xi ħaġa f'nofs il-kutra u tiftaħa beraħ. Hija ġabet l-umbrella. Ekku, Kika ġabet umbrella kbira u kolorita biex tagħmlilhom id-del. Tetu, Zizi u Nunu jajtu ferħanin. Poġġew taħt l-umbrella, kielu it-torta, kielu ftit soppa u qasmu r-ross il-forn. L-isbaħ piknik li qatt sar. Rota. Sidra. Tuffieħa. Uniformi. Xita u sajjetti la tibza xejn, dlam fila xija la tibza minn xejn. Għax jiġri xieġri dejjem hawn jien, xejn ma jbeżana jekk flimkien.
Embrimba kbira la tibza xejn Wirdina sewda la tibza minn xejn Għax jiġri x'jiġri dejjem hawn jien Xejn ma jbeżżana jekk flimkien Tħossok ftit waħdek la tibża xejn Trid kumpanija la tibża minn xejn Għax jiġri x'jiġri dejjem hawn jien Xejn ma jbeżżana jekk flimkien Tfal, ħanejdilkom hekk xi ftit edejat u intom tridu taqtaw il-kelma. Imma dawn il-kliem jibdew b'waħda minn dawn l-ittri. Ir-R, is-S, it-T jew il-U. Tlaqna. L-ewwel ħiel huwa dan. Dan huwa post fejn ħafna nies jaħdmu. Jaf tisimgħu lill-ġenituri tagħkom li sejrin f'dan il-post biex imorru għax-xogħol. Tafu x'inhu tfal? Jibda b'littra U. Tafuha? Uffiċċju. Ekku. Ħammorru għat-tieni kelma. Dan huwa post fejn Zizi tgħix. Insemmuh ħafna. Il-kelma tibda bir-R. Razzisa. Naf li tafuha? Razzett. Proset. Li jmissija xi ħaġa li nixorbu minna. Tafuha din tfal isa. Tazza diki. L-aħħar kelma. Dik li nħasslu biha. Tgħix kemm fuq sapuna. Kemm intom bravi tfal. Tajtuhom kollha. Ejja nerġgħu ngħiduhom. R S T U. Narawkom għall-avventura li jmiss. Inselmilkom mill-qalb. Ciao ciao. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merba, mallum saħħa ciao ciao. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ciao.